Il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Għażad nidew edizzjoni oħra tal-programm ta' formazzjoni u taħriġ għaż-żgħażagħ Future Leaders bl-iskop li ħejji grupp ieħor ta' politiċi żgħażagħ b'aspirazzjoni ta' karriera fil-politika fih dan il-Partit Nazzjonalista. Waqt id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tkellem fuq l-importanza taż-żgħażagħ fil-politika, dan fil-waqt li wiegħed li se jkun qed iniedi Youth Think Tank sabiex iż-żgħażagħ jikkontribwixxu b'mod dirett fil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rwol tiegħi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u r-rwol tiegħi bħala l-iżgħar kap tal-Oppożizzjoni, anke l-involviment ta' deputati żgħażagħ fil-Parlament iwassal messaġġ ċar illi iva il-Partit Nazzjonalista jemmen fiż-żgħażagħ. U għalhekk huwa kruċjali u importanti u vitali illi żgħażagħ ma jibqgħux gallerija imma jkunu parteċipi, jkunu il-protagonisti tal-politika Maltija. Dan il-programm ser iħejji, ser jinkoraġġixxi, ser jippromovi u ser jikkrea il-mexxejja ta' għada. U għalhekk huwa importanti u nħeġġeġ iż-żgħażagħ jinvolvu ruhom fih dan il-Partit Nazzjonalista biex flimkien nibnu politika żagħżugħa, nibnu din il-bidla ġenerazzjonali għaliex fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ mhumiex biss il-futur imma żgħażagħ huma l-preżent. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello sostna li l-futur tal-pajjiż huwa f'idejn iż-żgħażagħ u għalhekk għandhom jingħataw widen fit-tfassil tal-politika u appella liż-żgħażagħ sabiex ma jibżgħux mill-politika għaliex huwa wieħed mill-istrumenti li l-aktar li jgħin lill-poplu. Net News kellem ukoll ma' numru ta' żgħażagħ li se jkunu qed jipparteċipaw f'dan il-programm fejn il-koll qalu dan il-programm se jagħtihom il-konfidenza kollha neċessarja sabiex jidħlu fil-politika. Nemmen bi kbir fl-edukazzjoni u l-programm Future Leaders hija inizjattiva li se minni niltaqa' ma' nies li dawn se ikabru lil għalfien dwar l-istorja, il-kultura u l-politika Maltija. Ħafna żgħażagħ u nies imxebgħin tipo bis-sitwazzjoni tal-pajjiż u ħafna nies imma jistħu jitkellmu, jistħu juru wiċċhom u jistħu jaħdmu biex nagħmlu pajjiż aħjar. Jien nixtieq nimmotiva dawk in-nies ħalli il-pajjiżna nġibu ħaqwa milli kien qatt qabel. Qed nipparteċipa f'dan il-programm għax dejjem kelli għall-qalbi ħafna l-politika u biex inħejji ruħi fil-xena tal-politika u ovvjament biex nħossni iktar konfidenti bħala persuna. Future Leaders jista' jlaqqani ma' nies ġodda irawimni għall-politika li fl-aħħar mill-aħħar il-qudiem aħna żgħażagħ irdu mmexxu allura dan il-kors huwa ideali biex aħna nibdew it-triq tagħna lejn il-politika. Apparti minn hekk tkellimna wkoll mal-kunsilliera fisem il-Partit Nazzjonalista Thomas De Martino u Jean Paul Barbara li ftit ta' snilu ipparteċipaw f'dan il-programm li wassal għall-bidu tagħhom fil-politika. Nedejna dan programm ieħor bħalu imma l-aktar żgħażagħ għal grupp żgħażagħ ġodda li jistgħu japplikaw issa u jipparteċipaw f'dan il-programm sabiex kulħadd ikollu l-opportunità illi jieħu sehem fi programm bħal dan jieħu t-taħriġ li hemm bżonn sabiex jibda jagħmel l-ewwel passi tiegħu fil-politika. Konna l-ewwel grupp aħna li pparteċipajna fi Future Leaders, dak iż-żmien konna bejn wieħed u ieħor 50-60 żagħżugħ illi messejna ma' kull aspett tal-politika. Ftit wara ġie format Team Start illi aħna wkoll konna parti minnu. Dan kien il-bidu tagħna fil-politika. L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Future Leaders hija mirata lejn żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-25 sena u se tkun mifruxa fuq 3 fażijiet li jinkludi taħriġ prattiku ta' 40 siegħa f'xi waħda mit-taqsimiet jew ferat tal-Partit Nazzjonalista.